Birkirkara Kara mizmuma fi drota 2 nejb t mit-tim organizzata ta' Rainbow simmex mil koċ brafu ġak xerri wara bizzewx minuti korner għal Birkir ta' Fabrizio Mikko li ballun fuq Nikola Fukana li bakro bazzija il goalkeeper ta' tarxin Andrea Kassar u poġġa Birkir Kara fil vantaċ 13 minuta za' Zuhkar Karise kejna tartolla l-ballu midu referi Adrian Azzopardi ordna penalti u mil-11 metru ġawwe Pedro Oliveira Santos għele il justin Haber fil lasta ta' Kara u kise Pedro Altax Rainbows. Man nofsi għalob birkir kara fil vantaċa krosta ta' Joseph Zerafa minn fuq xelluk xoloq paniku fil-difiza ta' Rainbows a profitta taljana Fabrizio Miccoli li bxut ċentrali ma tal l ċans il-gokiper kassa li salva. Fittini ta' zima u jħed u ħamsi minuta fil-debuttija u matarxin wara li inqat maħħom sel-feminant valletta l-attakkanta Luk Montebello kellu għol imħassar minħabba li millimetrikament kif pozizjoni Kassari. Massi għalop il goalkeeper Andrea Kasar distingwa ruħu din darba fil-lasti ta' tarxien Meta ta' b da' warf korner da' atarasta ta' vuka naċa minn korneri uħor ta' mikkoli. Tarxi Rainbows kis 64 minuta me ta' minn korner ta' Tristin Karwana jola fuq kulħat id defensur ebbija Abu Baker li b-da' għataras ta' biħar rokna il goalkeeper Justin Haber ir reazzjoni karkariza waslet bis zoċ minuti wara xut sabiħ min tarf il-kaxa ta' tal Mikoli. mikkoli ballum mallas tal-minduda bil goalkeeper Andrea kassar melub. Sat miemet ta' xirin biex kisbu dan il-punt prezzjus. Referi, Adrian Azzopardi, skor finali ta' xirin bowsi nejn, birkir karat nejn.